Għal-Prim Ministru Joseph Muscat il-prinċipju jiġi qabel il-voti. Din id-determinazzjoni esprimija f'intervista fuq l-Istazzjon 1 meta tkellem dwar il-liġi li tirregolarizza l-IVF u l-ħtieġa ta' bidliet fiha. Jien irrid illi jekk persuna ma jistax ikollha tfal, irrid nagħmel l-iktar faċli biex jkun jista' jkollha tfal. U mhux min għandu flus u s-sistema li għandna bħalissa f'pajjiżna li diġà hija qed wassal għal ċertu riżultati, ma jista' jkollok nies li xorta hija problema għalihom. Allura jekk għandek il-flus jkollok it-tfal għax tmur barra, jekk ma jkollokx il-flus ma jkollokx it-tfal. Jien il dawk in-nies irid nipprova ngħin. Il-Prim Ministru tenna li din mhix kwistjoni ta' voti. It-telfek jew tgħinek fil-voti, jien naf frankament ma jippurtanix. Għax din hija issue. Waħda minn dak l-issues, illi tgħid dak li temmen, mhux tgħid dak illi taħseb illi jaqblu miegħu in-nies jew ma jaqblux miegħu in-nies. Jien nemmen illi dawk in-nies irid ngħinhom. U jien nemmen illi id-dover tiegħi la darba qiegħed jien hawnhekk bħala Prim Ministru, illi meta jgħaddi żmien ngħid jien għamilt dak kollu possibbli biex ngħin il dawn in-nies. Kwistjoni ta' prinċipju wkoll huwa dritt tal-libertà tal-espressjoni. Il-Prim Ministru qal li għaddejja kampanja ta' miżinformazzjoni dwar il-bidliet fil-liġi tal-vilifikazzjoni tar-reliġjon. Tkellem dwar il-fatt li l-kap tal-Oppożizzjoni iddiskriva dawn il-bidliet bħala ksuħat. Tikxef illi dan huwa kap tal-Oppożizzjoni li jippoża li huwa differenti minn ta' qablu, imma fil-verità din l-issues għadu partit u mexxej ta' partit skjaf ta' fazzjoni ultrakonservattiva u estremista illi ironikament għenet biex tħallna fl-Ewropa. Imma llum il-ġurnata hija l-iktar il-bot mill-ideali Ewropej bħal mija dik tal-libertà tal-espressjoni li tgħid ksuħħat li bniedem jesprimi ruħu. Il-Prim Ministru fakkar li din il-linja ta' ħsieb mhix ġdida Simon Busuttil u l-Oppożizzjoni bħal meta astjena dwar il-liġi tal-Unjoni Ċivili. Iddeċida li ma jiddeċidix. Baqa' gallerija. Aktar x'jaħseb li anke dawk huma ksuħat. Prinċipju ieħor huwa li l-ħażen jiġi kkoreġut bħalma ġara fil-każ ta' persuni minn Identity Malta, post fejn għaddejja investigazzjoni mill-Pulizija. Jekk sar ħażin issa irridu naraw li jiġi kkoreġut, u mbagħad ma jiġix xi ħadd li prova ibella r-ross bil-labra illi l-affarijiet qed insiru ħsiena issa. Dawn huma sistemi li ewritnihom, sistemi inkallati illi ewritna u li dal-gvern huwa l-ewwel gvern illi spess konna nisimgħu qabel u għax dak hekk u għax issir hekk u x'tagħmel hekk u ħadd ma kien jagħmel xejn.